Id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn għalli maħniex il-bot mill-nneħħu xi miżuri li ddaħlu fl-aħħar ġimgħat u niftħu l-ekonomija għat-turisti mlaqmin. Chris Fearn għal dan waqt il-programm Paper Scan il-ħadd filgħodu fuq One fi sfond ta' appell kontinwu għal kawtela. Għandna każijiet ġifieri qed ikollna mhux meta ikollna xejn ġdid qed ikollna każijiet ġodda u allura rridu nibqgħu kawti, rridu nibqgħu responsabbli, rridu nibqgħu nżommu mal-miżuri li għandna in place, però bir-rata li tiela t-tilqim maħniex il-bot milli nibdew bil-mod neħħu lura naqsu minn dawn il-miżuri li ħadna, speċjalment mill-miżuri li ħadna f'dawn l-aħħar ġimgħat. Chris Fearn saħaq li l-vaċċin huwa s-soluzzjoni mhux biss għal saħħitna imma anki għall-ekonomija u nnota kif dan is-sajf se nkunu l-aktar pajjiż sigur fl-Ewropa u wieħed mill-aktar pajjiżi siguri fid-dinja. Dan primarjament minħabba r-ritmu maġġel li bih jinsab miexi l-programm ta' tilqim f'pajjiżna fejn sal-ħadd filgħaxija se jkunu nataw 215,000 doża tal-vaċċin. Aktar minn 40% tal-adulti f'Malta ħajkunu ħadu mill-inqas l-ewwel doża tal-vaċċin. Ġifieri din hija rata għolja ħafna, ħajkun hemm pajjiżi Ewropej 40% jkunu laħquhom għal Lulju. Aħna qegħdin bidu ta' April u diġà laqqamna mill-40% tal-poplu tagħna l-adulti naturalment li diġà ħadu mill-inqas l-ewwel doża tal-vaċċin. Intant, aktar minn 99% ta' dawk li ħadu l-vaċċin kontra l-coronavirus żviluppaw l-immunità kontra l-istess virus u ma ġewx infettati minn ħadu it-tilqima. U ma biss madwar 0.9% minn fost dawk li kienu tlaqmu sal-ħamis li jgħoddu għal 186,000 persuna li ġew pożittivi għal virus wara li tlaqmu. L-informazzjoni natat mill-awtoritajiet tas-saħħa li Times of Malta il-ħamis filgħaxija, ġurnata qabel ma' n-numru ta' dawk imlaqma f'pajjiżna qabeż il-200,000. L-awtoritajiet tas-saħħa spjegaw ukoll li l-immunità mill-vaċċin tintlaħaq wara minn tal-inqas ġimagħtej. Skont l-informazzjoni li natat, 0.9% ta' dawk li ħadu l-vaċċin tal-Pfizer jew tal-Moderna ġew infettati wara aktar minn 14 il-ġurnata li kienu ħadu l-ewwel doża. Ir-rata kienet iktar baxxa meta wieħed iħares lejn dawk infettati wara li jkunu ħadu it-tieni doża tal-Pfizer. L-awtoritajiet qalu li l-immunità tal-vaċċin tibda taħdem wara minn tal-inqas ġimagħtejn. Ħadd minn dawk li ħadu ż-żewġ dożi tal-vaċċin tal-Moderna ma kien infettat bil-coronavirus. Fejn tidħol l-AstraZeneca, in-numri huma saħansitra aħjar, hekk kif kienu biss 0.4% ta' dawk li ħadu l-ewwel doża tal-vaċċin li mardu bil-virus wara ġimagħtejn. Id-dettalji dwar l-impatt tat-tieni doża tal-AstraZeneca għadhom iridu jkunu disponibbli wara tibda tingħata hekk kif b'differenza għal tal-Pfizer u l-Moderna din tingħata wara xahrejn. Minkejja dawn ir-riżultati inkoraġġanti, il-Ministru għas-Saħħa appella għal kawtela, speċjalment minħabba possibilità ta' varjanti ġodda u qal li jekk jibdew jitnaqsu il-miżuri u jerġgħu jaraw żieda fil-każijiet, il-Gvern se jkun pront u jerġa' jmur lura għal miżuri li jkunu tneħħew. Hemm pajjiżi fl-Ewropa li qegħdin fl-ar sitwazzjoni li qatt kienu fil-pandemija sieħa illum. Aħna Malta mhux hekk. Imma dak kien il-varjant Ingliż. Jekk ikollna varjanti oħrajn li għadna ma nafux bihom, jista' jerġgħu jagħtu dik tip ta' problema. Ma minnaħa l-oħra dak li nistgħu nippjanaw għalih qed nippjanaw u qegħdin iva saħansitra aħjar minn dak li konna minna previżjoni tiegħu f'Diċembru li għadda.